Is-sidin tal-snack bars qed iħossuhom iddiskriminati li mhux se jirċievu l-ebda għajnuna mill-gvern minkejja li ilhom ammont ta' ġimgħat ibatu minn tnaqqis drastiku fil-beħ. Joe Kassar, sit snack bar f'Taslima, spjega ma' Net News kif minħabba li l-ħanut tiegħu u bbażat fuq l-alkohol il-waqfin milli jkompli bih l-alkohol f'Ottubru li għadda fisser li ma kienlux aktar vjabbli jibqa' miftuħ. Dan minn barra l-eluq aktar kmini din is-sena bl-ammont totali ta' jiem magħluqin sissa qabeż il-200. Jien inħossni diskriminat ħafna. Għaliex bħala snack bar aħna jiena fuq ix-xorb biss qiegħed hawnhekk. Sa jiena għandna magħluqin 200 ġurnata tiġa hawnhekk, u ma ħadna xejn, qed jgħidulna ma sanħlu xejn. Joe kompla jispjega li għalih u minnu bħalu l-ispejjeż ma waqfux matul il-200 jum li x-xogħol tiegħu waqaf kważi għal kollox. Għaldaqstant lanqas ħaġa li l-gvern seta' jagħmel kien li jagħtihom imqar ftit għajnuna finanzjarja. Jagħti kumpens bħalma tal-ħadd ieħor. Mhux aħna jiena noħorġu l-flus minn ġewwa u liċenzji tal-ħanut u permessi u kollox. Sit snack bar kompla li minħabba dawn l-aħħar restrizzjonijiet kellu jarmi ħafna mill-istok fil-waqt li fil-każ tiegħu ma kellux naqis fil-kirja. Stok nofsu kollu għarrimi hawnhekk. Il-birelli għandi u da kollox għarrimi. Il-kirja tiġa mort ħallas til-kerajin. U bispejjeż oħrajn bħal kontijiet tad-dawl minħabba l-friġiż mixawlin għal dan iż-żmien kollu, Joe Kassar tenna li ma jistax ikun li l-gvern warrabhom u jħallihom jerqu waħedhom.